Kmieni l-4 filgħodu bdiet ħidma intensiva biex tittella minn qiegħ il-baħar l-iskuna tas-sajt illi fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt għerqet u ħażdet il-ħajja tal-isqalli Luciano Sapienza u l-Marokkin Tommy Zaccaria. Ma' News il-kaptan tal-iskuna Fabio Sapienza għalli minkejja li talab għal diversi drabi l-għajnuna tal-awtoritajiet Taljani u għall il-messaġġi għall-għajnuna qatt ma ġew ikkomunikati bejn l-awtoritajiet Taljani u l-awtoritajiet Maltin. Sapienza qal li kieku l-awtoritajiet Taljani aġixxew b'mod immedjat kieku ġew salvati ħajjet missieru u Zaccaria. Viżibilment emozzjonat, Sapienza irrakkonta dak li ġara fil-waqt li kien qed isegwi l-iskuna tiegħu tittella f'wiċċ l-ilma. Speriamo che si indaghi su questa vicenda, che prendono tutti i tabulati del blue box che io ho lanciato, che fanno chiarezza sulla cosa, perché voglio giustizia, non è giusto. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.